diżorganizzazzjoni, inkompetenza u negliġenza. Dan kien is-sentiment li qasmet magħna mara li tkellmet ma' Net News dwar is-sitwazzjoni li sejħet bħala waħda diżastruża li jinsabu fiha diversi anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani, speċjalment fid-dar ta' San Giuseppe fil-Fgura li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru Michael Farrugia. Il-persuna li tkellmet magħna qalet li mhux aċċettabbli li din id-dar tal-anzjani li l-ġojjel tal-Ministru Farrugia lanqas għandha tabib li jaħdem fil-post u fl-istess waqt meta jkollok pazjent li ma jiflaħx ma tinformax lill-familja tal-pazjent. Il-mara tkellmet ukoll dwar il-problema ta' komunikazzjoni mal-ħaddiema. Ġrat kammil darba ġarba minnhom kien qed tibka sebtajn kien hemm qed ma intix tenduna li qed terremet u qiegħda wiċċ fuq. Qedtilha jien se nżommok responsabbli, qedtilha suppost inti tajt l-over, qedtilha int meta ġej taħsilha suppost niżilt li ma tiflaħx. Qedtilha mhux li ġibtula għal xejn it-tabib. Tmur fejn tmur ħdejhom riskju. Tgħid il-manager jgħidlek kollox iva. Imbagħad qal fejn ċempelt il-Ministru qed ħalli jara x'għandu hawnhekk. Qedtilha qasbana ma jafu jikkomunikaw, qasbu organizzazzjoni. Isa nsitra qalet li l-anzjani li joqogħdu f'dawn id-djar jridu jħallsu kemm għall-tabib li jiġi jżurhom kif ukoll għall-mediċina u għall-ikel. Tkellem open miegħek għax jiena ma pensjonanta. Dak li x-xirja tax-xahar naqsa ma maħudi jien biex nixtiequ Din ħanejdlek kull ma jibqalha inqas minn metejta fix-xahar. Det tixilha biex tinħasel. L-affarijiet ta' personeta tittuħdilha x'tiekol u affarijiet anke frott, kemm ħasservi għid dil-pensjoni. U meta jkollha xi 50 euro jew 70 binnu għalih. Jurgen Xerri għal Net News.